Sinjuri għawek naddu għal dik li il-seba tiġrija tal-program wara dak l-accident li kena propju fil-sit wahda deċiżjoni dwar dik tiġrija ser aktar tartu kol mill Malta Racing Club dwar l ta' kif dawk il-parteċipanti ser taw u Il-ċans taħħom ovvjament dinija s-seba t-ġrija, t-tile t-ġrija kwalifikatorja dejjem il-BOV tazza l-kbira għawek għanna propju 12 il-parteċipant, erba minnum rridu għamlu għal-fazi ta' semifinali binumru numru 1, il-debutant Krek Mani numru 2, numbat debuttant iħor Global Undecided bin numru 3, Draxter de Momo, erba fajarġek devjet, 5 Triumph binumru 6, Dice Man, 7, Black binumru numru 8, numbat Bambino de Flot, 10, Winner Buck, 10, Dreamcash, 11, numru 12, Diablo Der Freya, għek, distanza dejem dik ta' 2640 metru, għek, nerġa natu bidu kol għal din il-tiġrija, għek, jitkompla il-programm ta' tiġrijiet bidu ta' p'emmek għal il-barra minnu per u għad-dajsmen il xilu finalment jihu il-kman, tikun dan iż-zimel dajsmen emmek ta' Ludovic min krek il-li fl-imkien ma' Michael jibdaw jibda' tak mill-ewel għek fil-fazi tal-tiġrija sabiex imur u jihu il-kman ta' dini it u krek mani Michael Ellu li jinsab mela fil-kmand ta' dini li tiġri minn dak li juwa id un bat ma' l barra ta' dawn jina għat Draxter de bomoli u għazimel li mart nejn fuq naħda barra fil mikshuf xuf tella u kol il-parteċipanti l oħrajn fostom triumfer me mek kanna u koll li dak li juwa emmek Diablo der Frey, pero fuq u dim jibqa dejjem dak li juwa il-zimel Drakmanil li sejriħu l-dawn il-parteċipanti għall elfejn metru ta' din l tiġrija, kif edin taraw, dan iż-żimel jinsab fuq u din minn dak li huwa il-żimel dajsmen ta' Ludovic Gigon, bat kif edna Draxter de Momo, żimel li jinsab nejn fuq naħta barra filmik xufek kif komplu t issa għal dritt tal-facċata. Il-debutant li jhor, Global Undecided, jinsab għal-issa fit-tijat pozizjoni jemmek ma' l-naħa tar-rejl, taraw misjuq minn Charles Camilleri kif dawn il-parteċipanti jaraw un Zwimel oħra, intelajn tajjeb, u dak li huwa il-żim winner back ta' nou il-baldakki nof nofs il-qatta ma' naħata barat jaw għandu unbat li l-Diablo del Frey. Aros line f'dikal ordi minn bambino deflot unbat Black Arrow flimkien ma' dak li huwa l-axar pozizjoni ta' Firejack de Kif dan zmim il issa l-axar 1300 metru ta' din il-TGN sona ekoprejna nofs il-distanza tal-dik li hija il-distanza tal-2640 metru li fuqa tinġera din il-tazza nistan najdu għek b-mot storiku għek din komplu naraw li l-crack Mani li għadu jiddomina fil-lead għal-down il-parteċipanti għadajem crack money għek minn da jismen issa majke l-lu għetitella xiftit il-ritmu ta' dawn il-parteċipanti biex u jevita jiefi attakki li jistaw jġuħ pala sorpriza kmini għek f-dina aħħar dawra kif edin taraw kompli tila propju dan nistim il-crack money għemmek izom tullu nofs minn dak li juwa da ta' Ludovic Gigo għek jifissa ser jabdu id-dritta tal faċċata 700 metru għat mim, krek mani dejjem fuq u ċertu kumdita jibda attakka wek minn dak li juwa global undecided u għazimel Charles Camilleri għetin nesċilu muri nettament għemmek fitini pozizjoni bat għanna l-winner back għemmek għetin prova jisib l-spazju għemmek fil-raba pozizjoni ma naħda u dragster Draxter de Bomo li ma jistax jirrispondi għawek, għal velocità li satellat minn naħda għara għetin jiprofaw jitilaw trionferm kifu kol Diablo der fuq u u ma krek mani għawek u Global Undecided zewġ debutanti ta' kwalità għawek ġewa il-korsa għana u ma krek mani għawek li għedidur fuq u dim laħar 200 metru jibda l-attak ta' Global Undecided għawek li jissa jibrofa il-laħar ma krek mani krek mani pero għandu nistaw najdu għak ritmu bod ta' ħafna f'dan l-sprint finality ti għaw krek mani jinexil joħro xrebi għawek u ma krek mani joħro xrebi minn Global Undecided madwar 10 tullijiet minn dak li juman bat winner ba' kumbat arros line il għala fil Biex jaqta' biex jaqtaw il-biljetti għaw għal fazi ta' semifinali sa sanajdu għek pjuttost sempliċi għawek għal dan iż-żimma krekman il-li għara liħa il-li dinistaw najdu għek id-domina minnar ebda diffikulta laqa għall-attak ta' Global Undecided u fidritta finali n-eċilu kol jiftaħ ftit vantaċiħor biex dan għala rebbi ħammek madwar zewċ tulijiet rebbi ħmel għata din il-seba tiġrija tal-programm il-tilet hit kwalifikatorja l-biovi ta' tsar gbira Krekman minn Michael Ellul.